Il-blogger tal-Partit Nazzjonalista Daphne Caruana Galizia tilfet fi stadju ta' appell każ li kellha fil-qorti mal-kandidat tal-Partit Laburista u ġurnalista Giulia Farrugia. Kien f'Ottubru 2015 li Farrugia rebħet kawża ta' libell wara li Caruana qalet illi hi kaw u bitch u li kitbet li hi prostituta li tinżaħ wejjiġa fil-pubbliku. Iżda qal minn hekk, Caruana Galizia kitbet ukoll dwar missier Giulia Farrugia u provat timplikaħ fil-qtil ta' Raymond Caruana fi żmien meta Giulia Farrugia kienet għadha tifla. F'każ li ta' maddej numru ta' snin, il-qorti maċċettax id-difiża ta' Caruana Galizia, il-blogger li tikkoordina kitbieta mad-Dar Ċentrali appellat mis-sentenza. Fi stadju tal-appell imħallef fellu li konferma s-sentenza tal-Maġistrat Francesco De Pasquale. Fid-deċiżjoni tiegħu qal ukoll li kien ipprovat li l-artikli kien fihom insinwazzjonijiet u kummenti offensivi fil-konfront ta' Farrugia. Il-qorti osservat li tali allegazzjonijiet saru madwar 16-il darba u waqfu meta nfetħet il-kawża ta' libell. Ma stax jonqos li Farrugia tesprimi s-sens ta' sodisfazzjon għal din il-konferma li flimkien mal-avukat Andrew Xiberras ikkumentat kif dan il-mod li bih jaħdem il-Partit Nazzjonalista. Waqt li bħalissa fil-qorti Dr. Simon Busuttil qed ikompli jagħti x-xhieda f'attentat ta' frame-up ftit ġranet biss il-bot minn elezzjoni ġenerali, il-qorti tal-appell illum tat sentenza importanti ħafna, sentenza illi bażikament tgiddeb frame-up illi kien sar mill-Partit Nazzjonalista lejlet l-elezzjoni tal-1996. Attentat ta' frame-up illi l-Partit Nazzjonalista, it-tim ta' madwar Simon Busuttil, Daphne Caruana Galizia kienu pruvaw iħamġu lili u l-familja tiegħi numru ta' snin. Jiena onestament kuntenta b'din is-sentenza u niddedika lil kull min tul dawn l-aħħar snin spiċċa vittma ta' pinna malizzjuża tal-Partit Nazzjonalista Daphne u t-tim tiegħu. Caruana Galizia issa trid tħallas is-somma ta' 3,000 euro lil Giulia Farrugia u l-ispejjeż tal-qorti.